L-Mdina Cathedral Contemporary Art Biennale ġimniedi uffiċjalment b'kunċert imtella mill-Bank APS fil-Katedral tal-Mdina. L-Orkestra fil-Armonika Maltija interpretat il-kompożizzjoni Stabat Mater taż-żgħażagħ Juqar Gravina ir-rebbieħ tal-Premju Speċjali Moti mill-Ġurija tal-Kompetizzjoni Nazzjonali tal-Mużika organizzata mill-Bank APS. Dan il-Biennale li tiegħu il-Bank APS huwa sponsor ewlieni jinkludi artisti lokali u internazzjonali. Biennale nista' ngħid ftit il-kliem huwa ħolqien ta' fora, ħolqien ta' territorju, ta' spazji fejn jiltaqgħu artisti tema partikolari u jiddiskutuha b'mod viżwali, llum mhux biss viżwali manke b'mod anke intellettwali u anke popolari. Fejn l-ispazju ma jkunu miftuħin għal kulħadd għal pubbliku kollu u biex jaraw eżattament din ir-relazzjoni bejn l-artist u ix-xogħol tiegħu. Il-tema ta' din id-darba hija l-ispiritualità u allura l-artist kollu qiegħed b'mod viżwali jipprova jirreaġixxi lejn x'qed jiġri madwarna u kifu jħares lejn l-ispiritualità. Hija ħaġa sabiħa li llum id-definizzjoni ta' spiritwa hija vasta. Mhux biss reliġjon, mhux biss knisa, ma hemm ukoll il-possibilità iż-żbuħija tal-relazzjoni tal-bniedem mar-realtà li qed iddawru. U l-Biennale qed tistudja ngħidlek b'mod viżwali din id-domanda. Il-Chairman tal-Bank APS, Emmanuel Delija, għalilna għaliex il-bank iddeċida li jkun parti minn din iċ-ċelebrazzjoni tal-arti. Il-filosofija tal-Biennale taqbel perfettament mal-filosofija li konna qed nadottaw għal dawn l-aħħar snin naħa tal-bank biex nisponsorjaw range wiesa ta' attivitajiet kulturali. Ħajinkorpora forsi għall-ewwel darba elementi mużikali, għandu elementi ta' arti viżiva, elementi ta' arti moderni kif tesprimi ieħor, u għandu wkoll naturalment preżentazzjoni u diskussjonijiet. Dan kollu konna qed nippruvaw nagħmlu minn naħa tagħna f'attivitajiet vari matul is-sena. Allora l-ideali jaqblu. Fl-aħħar mill-aħħar kemm dak li qed nagħmlu fil-entitajiet tagħna, kemm li qed jagħmel anke l-ideal tal-Biennale hija li tipprova ġija l-poplu jaħseb li jorbot ta' fuq l-esistenza għalfejn qed jingħu l-esistenza ta' konvivjalità kif wieħed jgħix ma' ħadd ieħor, anke l-mod kif inhi infatti ispirata u finanzjata biex ngħidu lek din il-Biennale bid-diversi artisti li ġew minn barra minn Malta fejn kulħadd jipprova jiffaċilita x-xogħol billi sponsorja li nifsu ma jkunx tapis għal ħadd ieħor għenet biex wessat il-ċirku ta' tendenza partiċipazzjoni qawwija minn artisti barranin li allura tikkomplementa dak li qed nagħmlu. Aħna pruvajna ngħinu billi tagħti l-ewwel kontribuzzjoni, tagħti kuraġġ dak li jkun biex probabbli jekk ma tgħix dik l-ewwel bidu ma jkunx ħasal. Allaq billa. L-Mdina Biennale se jibqa' dej sas-7 ta' Għannar 2016 b'diversi wirjiet u esibizzjonijiet. L-informazzjoni kollha tinsab fuq is-sit elettroniku www.mdinabiennale.org.